Il-qorti ċaħdet l-estradazzjoni ta' Frank Salvatore Raffaracci, Amerikan ta' 68 sena. Dan wara tressa il-qorti akkużat b'assoċjazzjoni fuq frodi ta' madwar $50 miljun lill-Gvern Amerikan u huwa mixli wkoll b'assoċjazzjoni ta' ħasil ta' flus. Raffaracci ġie arrestat hekk kif wasal f'Malta il-Ħadd. Dan sar permezz ta' ħidma konġunta li saret mill-awtoritajiet Maltin flimkien ma' dawk Amerikani. Intqal kif ir-raġel kien mistenni jitlaq Malta illum jew għada u bekk il-pulizija kellha tintervjeni malajr. Il-prosekuzzjoni talbet sabiex issir l-estradizzjoni tal-akkużat biex il-proċeduri kontrih ikomplu fl-Amerika. Id-difiża qalet kif il-prosekuzzjoni ma ppreżentat l-ebda akkużi formali fil-qorti u intqal kif il-liġi Maltija tgħid li l-estradizzjoni ma tistax issir jekk ma jitressqux l-akkużi. Hawnhekk id-difiża talbet għal ħelsien tal-imputat. Id-difiża qalet ukoll kif il-prosekuzzjoni ma ppreżentax id-dokumenti uffiċjali. Hawnhekk il-prosekuzzjoni qalet kif il-ħin kien kontrihom u ġew magħrufa bil-każ 24 siegħa qabel l-akkużat wasal f'Malta. Il-qorti ppreseduta mill-Maġistrat tal-Assa Jana Mikallef Staffraġġ ma laqgħetx it-talba għall-estradizzjoni u l-Amerikan inħeles mill-arrest. Żagħżugħ mill-Isla ma nżammx responsabbli li kkaġuna il-mowt ta' oħtu ta' 12-il sena f'inċident ta' traffiku fatali. Dan l-inċident fatali li seħħ f'Mejju tal-2017 kien ħalla mejta lil tifla ta' 12-il sena taħt il-mina ta' Intwili. Fil-qorti ma ġiex esklus li kienet ħsara fil-karozza misjuqa miż-żagħżugħ li waslet għal ħabta ma' karozza oħra. Fil-qorti intqal kif l-akkużat kienet isuq fid-direzzjoni lejn Bormla u meta qafas il-brejk ħass il-karozza tixbet. Hawnhekk huwa prova jaqlaq il-gier iżda l-karozza marret fuq in-naħa l-oħra tat-triq u ġara dan l-inċident. Wara rapport li sar minn żewġ esperti, l-akkużat instab li ma kienx liebes ċintorin tas-sigurtà. Il-qorti tal-appell ikkonkludiet li l-akkużat ma saqx b'mod traskurat. Intqal ukoll kif ma nġabet l-ebda prova li l-akkużat kien taħt l-influwenza tax-xorb. Il-każ ta' ħasil ta' flus fil-konfront ta' Josette Xkembrivella huwa wieħed oxxien. Dan intqal mill-avukati ta' Xkembrivella hekk kif il-prosekuzzjoni sabbitha diffiċli biex tippreżenta l-evidenza. Dan hekk kif it-tnejn bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Xkembrivella. Josette Xkembrivella li hija mart Kit Xkembri qed taffaċċja akkużi ta' ħasil ta' flus li wieġbet mhux ħati għalihom. Somalu li huwa priġunier fil-ħabs ta' Kordin u l-iskontu tagħhom lil gwardjan partikolari ma jafx fejn spiċċaw flusu. Huwa jinsab akkużat li prova jitlaq minn Malta b'160,000 € mhux iddikjarati u anke b'ħasil ta' flus. Fil-qorti xehed pulizija li kien preżenti waqt li saret tfittxija meta l-akkużat daħal il-ħabs u konferma li kellu envelop kannella bil-flus fih. Meta ġimgħa ilu il-pulizija marru jiġbru l-10,000 € dawn ma nstabux. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan jinsabu għaddejjin.